Il-Korp tal-Pulizija kiseb fondi Ewropej li se jgħinuh isaħħaħ il-ħidma f'operazzjonijiet fejn persuni jkollhom jirritornaw lura pajjiżhom. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg stqar li huma 1,200,000 euro mill-Fond għall-Ażil li se jissarfu biex l-operazzjonijiet ta' ritorn ikunu jistgħu jitwettqu aħjar. Apparti dik il-funzjoni illi jiżguraw li l-frontieri tagħna jkunu protetti u allura anke fl-istess ħin jagħmlu operazzjoni sabiex insalvaw l-ħajja ta' immigranti regolari li jkunu qegħdin jivvjaġġaw, għandna fondi apposta għall-pulizija sabiex dawk illi ma ħaqhomx ikunu Malta jew għaliex kontra l-liġi jew għaliex il-protezzjoni internazzjonali ma tapplikax għalihom, allura dawk jintbagħtu lura skont it-trattati li għandu pajjiżna ma' terzi stati. Dan il-fond u biss parti żgħira mill-45 miljun euro li minnhom ibbenefikaw il-Forzi Armati ta' Malta u l-Korp tal-Pulizija, fondi li bihom se jkunu qed jitwettqu 4 proġetti li se jsaħħu s-sigurtà ta' pajjiżna. Fil-fatt, l-awtorità responsabbli approvat 3 proġetti għal Forzi Armati ta' Malta taħt il-programm Fondi tas-Sigurtà Interna immirati li jsaħħu l-ħidma kontra l-kriminalità. Wieħed mill-ikbar proġetti approvati huwa l-akkwist ta' bastiment ġdid b'valur ta' 34 miljun euro. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borg sostna li dawn il-fondi se jagħtu nifs lil Forzi Armati ta' Malta biex tkun tista' twettaq aħjar ħidmieta. Is-sitwazzjoni fl-Armata llum hija waħda bla preċedent fejn din tawgura tajjeb kif kont qed ngħid mhux biss ħalli nikkombattu l-isfidi illi għandna fil-Mediterran imma anke nipproteġu ċittadini Maltin u Ħawċin illi fl-aħħar mill-aħħar il-Forzi Armati taħdem ta' kuljum għalina wkoll. Din l-aħbar intlaqet ukoll b'sodisfazzjon mill-Ministru tal-Intern Carmelo Abela. Il-Ministru Carmelo Abela qal li huwa fundamentali li l-implementazzjoni ta' dawn il-proġetti issir fi żmien stipulat sabiex naċċertaw li ma jintilef xejn minn dawn il-fondi Ewropej. Il-membri tal-Pulizija u tal-Forzi Armati jinsabu impenjati biex jagħmlu dan.